tinxu 40 sena miż-żewġ. Għandu rwol ta' direttur maniġerjali ta' kumpanija lokali li topera fil-qasam ta' retailing. Fil-passat serva bħala chairman ta' kumpaniji oħra u sa' sitra kien ukoll membru tal-Malta Film Commission u tal-Aviation Supervisory Committee. Graduat fil-kummerċ u għandu masters fil-business administration. Fil-qasam politiku u fiħdan il-Partit Nazzjonalista, Jonathan u Wiġdid u għall-ewwel darba fl-24 ta' Mejju li ġej se jkun qed jikkontesta l-elezzjoni tal-membri tal-Parlament Ewropew. Jiena persuna b'entużjażmu, attitudni pożittiva u ħafna enerġija. U rrid nuża dawn il-ħiliet biex jiena nagħti kontribut lis-soċjetà Maltija u Awtija biex nilħqu livell għoli fis-sfond Ewropew. Aċċettajt li nkun kandidat mal-Partit Nazzjonalista għax il-Partit Nazzjonalista dejjem kellu l-viżjoni u l-valuri li jien ħassejt nikomdu u viġġin tagħhom. Il-Partit Nazzjonalista wkoll dejjem emmen u bis-serjetà fir-rol li Malta u Għawdex għandhom ikollhom fis-sfond Ewropew. Allura jiena bħala kandidat għall-Parlament tal-Ewropa nemmen f'dal-proġett li jismu Malta fl-Ewropa u għalhekk jgħat kandidat għal din l-elezzjoni. Jekk nerbaħ il-fiduċa u l-poplu itini ċans li nirrappreżentaħ fil-Parlament tal-Ewropa, jiena determinat li naħdem kif jixra r-rol ta' MP. Fil-Parlament tal-Ewropa jgħaddu ħafna liġijiet li jeffettwaw int minint kemm għandek żmien. Allura jiena rrid inkun kapaċi li naħdem għal familji Maltin, żgħażagħ, nies fin-negozju, studenti biex jien nirrappreżentahom fuq kull ixu li hemm bżonn tiġi indirizzata. Hemm tliet suġġetti u setturi li qegħdin għal qalbi u dawn huma x-xogħol u n-negozju, l-ambjent u l-edukazzjoni. Dawn huma l-pilastri li s-soċjetà tagħna għandha bżonn nagħtu kasom u naħdmu biex aħna nagħmlu futur aħjar għall-ġenerazzjonijiet li ġejjin Malta Għawdex. Sabiex nattiraw investiment barrani, jeħtieġ li ninvestu fir-riżorsi lokali. Għamilna ħafna progress matul iż-żmien u dan wirt tal-Gvern Nazzjonalista. Investejna fl-edukazzjoni, fit-taħriġ, fix-xogħol u f'setturi oħrajn biex ikomplu jinvestu fil-pajjiż. Iżda l-ikbar riżorsa li għandna hija riżorsa umana. Għal daqstant rridu nisfruttaw l-opportunitajiet kollha li tina l-Unjoni Ewropea u jien irrid inkun mezz biex dan isir realtà. Iż-żgħażagħ għandhom ħafna xi jibbenefikaw mill-Unjoni Ewropea. Għandhom ħafna opportunitajiet li jien meta kont żagħżugħ ma kellix. Iżda nemmen ukoll li mhux biss jibbenefikaw jistgħu għandhom jagħtu kontribut kemm lil Malta u lil Ewropa. L-ikbar suċċess li wieħed jista' jikseb fil-ħajja u li jerbaħ ir-rispett tan-nies. U dan ir-rispett wieħed irid jibqa' jaħdem għalih xi ħaġa li qed nesperjenza matul din il-kampanja tiegħi.